Irrid li jkollna viżjoni għal pajjiżna, għal Malta li nħarsu l-ambjent biex tkun fiċ-ċentru tal-politika tagħna, li nħarsu u noffru soluzzjonijiet fl-edukazzjoni, li noħolqu ekonomija l kulħadd u bruħ soċjali bġid eku u l-bot mill-korruzzjoni. Qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija meta kien intervistat minn Angelo Mikallef fuq Net FM is-Sibt f'jum l-Indipendenza. Adrian Dalija qal l-Oppożizzjoni Nazzjonalista appellat lill-Gvern biex tiġi ddikjarata emerġenza nazzjonali ambjentali u biex jissaħħu l-miżuri kollha fil-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima. Il-beraħ stess jiena tlabt b'mod formali u din ħanibqgħu nafsu fuqha illi niddikjaraw a National Climate Emergency. Pajjiżi oħrajn għamluha qabilna, il-Gvern missu ilu li għamela u nistenna nippretendi li l-Prim Ministru he does the right thing u jgħid iva hemm bżonn li niddikjaraw bil-kliem u mbagħad bl-aġir bl-emil. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sejjaħ estremità kbira meta fi żmien Gvern Nazzjonalista kienet tinfetaħ skola ġdida kull sena fil-waqt li taħt Gvern Laburista l-edukazzjoni ta' uliedna qed tkun stmata fi klassijiet containers. Adrian Dalija tkellem fuq kif il-Partit Nazzjonalista jrid joħloq ekonomija tas-sew bruħ soċjali fejn il-ġid li jinħoloq jasal għand kulħadd. Aħna rridu s-soċjetà li importa min sejjer tajjeb u aħjar, min qed jikrea iktar, imma mbagħad fuq kollox. Min ma jistax, min huwa vulnerabbli u dajjef, għandna obbligu għax importana li ngħinuh ukoll. Dwar il-ġlieda għas-sewwa, Adrian Dalija sostna li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jissielet li ssir ġustizzja kompla li f'kull pajjiż demokratiku fejn inqatlu ġurnalisti kien hemm min refa' responsabilità b'referenza għal qtil brutali ta' Daphne Caruana Galizia. U dwar l-inkjesta pubblika indipendenti li tħabbret tard il-ġimgħa filgħaxija, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li din kellha ssir qabel u mhux tissejjaħ mill-Kunsill tal-Ewropa. Jiena jidhirli li din hija xi ħaġa li ilha missa li saret, ma kien hemm xejn milli jżomma illi ssir. Diġà rajt xi kummenti anka ta' rappreżentanti legali tal-familja, l-familja nnifisha u oħrajn qribhom li diġà kommentaw talbu li jintaqgħu mal-Prim Ministru u minn hawn inħeġġeġ. Verament inħeġġeġ il-Prim Ministru illi din id-darba il-verità bil-forsi toħroġ. Adrian Dalija me referenza wkoll għal dak li qed jiġri fl-MFSA fejn ex-Ministru ex-Deputat mixxej Laburista żvela skandlu ieħor f'din l-awtorità. Iżda minkejja kollox Muscat għażel li jiddefendi billi esprimi fiduċja assoluta fit-tmexxija tal-MFSA. U dan wara li kien il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna li ħabbar kif ir-responsabilità ta' entità daqstant importanti hija issa biss fidejn il-Prim Ministru Joseph Muscat.